L-aħħar weekend ta' Settembru dejjem kien sinonimu ma' l-Air Show. Din is-sena, fost diżappunt kbir mid-dilettanti tal-aeroplani, l-Air Show mhux se jsir. U għal ħafna nies minn il-ġimgħa se jkun vojt mingħajr dan l-avveniment annwali. Kien f'Jannar meta s-Soċjetà Maltija tal-Avjazzjoni li hija l-organizzatur ħabbret li l-Air Show Internazzjonali ta' din is-sena mhux se jsir. Dan wara li t-talbiet ripetuti li saru lill-Ministru tat-Turiżmu Konrad Mizzi ġew injorati. L-organizzaturi dejjem ħarsu lejn l-Air Show bħala opportunità edukattiva għaliex kienet l-uniku avveniment li fih żgħażagħ li jixtiequ jaħdmu fis-settur setgħu jiltaqgħu ma' piloti u crew ta' kalibru kbir. Fl-Air Show kont issib ekwipaġġi tal-militar, timijiet akrobatiċi, protezzjoni ċivili, AFM, imma anke piloti kummerċjali ta' livell għoli. Is-Soċjetà Maltija tal-Avjazzjoni kienet diżappuntata li minkejja 25 sena ta' spettaklu rikonoxxut lokalment kif ukoll fuq livell internazzjonali, il-Gvern ma ħass lanqas illi kien jistħoq il-rikonoxximent risposta jew inkella stedina d-diskussjonijiet mal-Ministru responsabbli mit-Turiżmu u l-Avjazzjoni, Konrad Mizzi. Il-Gvern ma għamel xejn biex jisalva dan l-avveniment annwali, sostna magħna wieħed mid-dilettanti tal-Air Show. Il-vojt li ħalla l-Air Show kien wieħed kbir u affettwa wkoll il-lukandi li normalment f'dan il-perjodu kienu jilqgħu għexieren ta' piloti u crew barranin.